Wiċ familjari li miex ċelebritajja u politiku, ija Ivon, il-pulizija li normalment tkunet meċi traffiku fil-ħodu fejn il-monument tal-Indipendenza fil-Furjana. L-Ivon u maħafna li faħru tal-ajnuna li u latitudni pozittiva li ta' kull fil-ħodu tmur bija fuq il Mux weħet u t-tnejn li għamlu dan b-mot uffiċjali, tant li dan ġellna nżuruwa fuq il-post tal u nitkelmu maħħa. Għalini diriġi traffiku tajjeb, bil-rispet, bil-adekwazzjoni. U naf xa' inda id, innis ma ta' jitlu ma' kollox xabti. ti jom bissima, nejnom u ti rispetta. xol ta' ħajmur li l-inminek, da jem l-esta l-min jieġi fil-bżon fi triqtu lejn il-Beld Valletta, kienem kazi fejn spiċat timbotta xikarot karot sa' Skontivon von nixxol ta' ħaj la biex tibqa dejjem titallem minn nis li tiltaqa' magħhom kull filodu. Nies li ħafna drabi tkuni li tbiddilhom il-burdata bid-bissima u l-karizma tagħha. Minkejja li ngħiduha kif inhi mhux laqwa ħin li ktar jekk tkun b'xi serbut ta' karozzi qudiem dak li jkun. Jien nitallem min nies. Jekk grazzi u jekk jogħġbok u bir-rispett tasal il-bot milli jkun irrabjat jew ma jkollok Taq tifhimmi personali na iżjed il-bod. L-attitudni ta' Evon hija kontrast qawwi mal-perċezzjoni li sfortunatament ħafna għandhom dwar il-pulizija tant li xi kultant jevitaw jitolbuhom għal lajnuna. Ivon kellha appell ċar. Min ilbażdi l-uniformi bir-rispett kollu. Dija lija Malta, il-poplu ta' Malta minn il-bisa'. Tibżewx minna. Aħna għedina u no, biex nejnukom, kolkom ħajja ħjar.